F'sentejn il-Kummissarju tal-Films Johan Grek nefaq madwar 100,000 euro kull sena f'safar. Dawn iċ-ċifri ħarġu minn ċifri ppreżentati fil-Parlament mill-Ministru Owen Bonnici wara domanda parlamentari magħmula mid-Deputat Parlamentari Nazzjonalista Ivan Bartolo fejn ġie spjegat li matul l-2024 u l-2025 sifer 18-il darba għal nefqa komplessiva mit-taxxi tal-poplu b'medja ta' 10,000 euro kull darba li sifer. L-għan ta' dawn is-safri kienu mirati sabiex jipromovu lil Malta bħala destinazzjoni għal filming, madanakollu ma kien ipprovdut ebda dettall fejn u kif intefqu dawn l-eluf ta' euro. Fost id-destinazzjonijiet kien hemm Londra u Los Angeles, f'din tal-aħħar matul l-2025. F'temp ta' 3 xhur, Grek mar darbtejn fil-Belt Amerikana b'nefqa ta' 68,000 euro fit-titjiriet biss. F'okkażjoni minnhom Grek kien akkumpanjat minn 3 konsulenti li jisimhom baqa' mistur. Din l-aħbar tasal ftit tal-ġimgħat biss wara li sar magħruf kif l-aħħar edizzjoni tal-Mediterrane Film Festival laħqet is-6 miljun euro li ma nefqa s'issa ma nafux eżattament fejn marru b'nuqqas ta' trasparenza kbira. Dan apart il-fatt li kien hemm numru ta' okkażjonijiet oħra fejn ġie żvelat li l-Kummissarju tal-Films Johan Grek tajjar eluf ta' euro mit-taxxi tal-poplu. Fost oħrajn meta ġie żvelat li l-Gvern tajjar tal-anqas 120,000 euro sabiex il-komiku David Walliams preżenta l-Malta Film Awards. Ta' min ifakkar ukoll li lura f'Lulju tal-2024 kien ġie żvelat li Johan Grek nefaq minimu ta' 500,000 euro fuq short film ta' 10 minuti u li kien intwera waqt il-Mediterrane Film Festival, aħbar li kienet fuq fom kulħadd għal ġimgħat sħaħ.